Il-Gvern ta' Roberta Bela baqa' ma solvix għal kollox il-problema rigward il-kirjiet ta' qabel l-1995. Dan kif wara l-pressjoni kbira li saret fl-aħħar ġimgħat mill-Partit Nazzjonalista, il-Gvern qed jgħid li ta' bidu għal proċess parlamentari biex ikun hemm bidla f'dawn il-kirjiet. Il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar din ir-riforma waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Birgu s-Sibt filgħodu fejn spjega li s-sit li jkun irid jibda proċeduri dwar kirja antika se jkun jista' jibda proċeduri quddiem il-bord tal-kirjiet, il-capping tal-għajnuna se jkun ta' 10,000 euro. Minkejja din il-preżentazzjoni li għamela Bela xorta jidher li ċertu anomaliji ser jibqgħu hemm bħal fost oħrajn x'ser ikun qiegħed isir mill-każi attwali li jinsabu quddiem il-qrati. Ta' filwaqt li ġie spjegati li jekk is-sit jidhirlu li jrid jolli l-kirja dan jista' jagħmilha sa massimu ta' 2% tal-valur tal-proprjetà dejjem skont l-istess bord. Madankollu kull min jaqaf xi anomalija għal b'dawk varji li għad hemm preżenti, Roberta Bela farfara fuq l-awtorità ta' djar. Nappella biex tfittxu tarif minant l-awtorità ta' djar. Skont il-Prim Ministru din riforma kbira fl-ewwel sena tagħha se tkun qed tiswa €1,000,000. B'dak li qed jipproponi l-Gvern is-sit se jkollu dritt jitlob għal żieda u l-Gvern se jkopri sa massimu ta' 10,000 euro. Roberta Bela sostna wkoll li kull min jirresjedi fi proprjetà ta' valur ogħla u jaqbes il-capping ta' 10,000 euro ser ikun qed jiġi żgumbrat u jitqiegħed f'residenza alternattiva. Jekk ma jkunx jista' jħallas id-differenza fil-kera kif stabbilita mill-bord jekk din titla l-ħafna aktar minn 10,000 euro fis-sena se nkunu qed nagħtuh residenza alternattiva. Mill-informazzjoni li ngħatat f'din il-konferenza tal-aħbarijiet jidher li bħalissa huma madwar 10,000 il-persuni li qegħdin b'dawn il-kirjiet antiki. Dan kollu jfisser li Roberta Bela għażel li jibgħat eluf ta' persuni quddiem il-qrati ta' pajjiżna u jżid it-tensjoni bejn min jgħix fil-kera u sidien tal-proprjetajiet mikrija qabel l-1995 bil-konsegwenza illi il-problema ser tippersisti u tikber anke fis-snin li ġejjin.